Il-Gvern wettaq 80% ta' rakkomandazzjoni li għamel l-Awditur Ġenerali fl-2016. B'kollox l-Awditur Ġenerali għamel 200 rakkomandazzjoni li minnhom il-Gvern wettaq 130 rakkomandazzjoni. Ħabbar dan is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar fit-tnedija tar-rapport bl-azzjonijiet konkreti li ħall-Gvern għal rakkomandazzjonijiet tal-Awditur Ġenerali. U għafisser kif din kienet l-ogħla rata ta' rakkomandazzjonijiet li ġew implementati. Is-Sur Kutajjar żied jgħid li fuq perjodu ta' 3 snin ġew implementati aktar minn 600 rakkomandazzjoni. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar elenka wħud mir-rakkomandazzjonijiet fosthom dwar kontroll interni u żamma ta' records. Kien hemm ċertu rakkomandazzjonijiet li ġew imwettqa li kienu jikkonċernaw kemm l-attendenza, kemm ir-records tal-fondi kif jintefqu, għax l-għan ewlieni huwa li l-fondi pubbliċi jintefqu bl-aħjar mod possibbli. Dak huwa l-għan tal-Awditur Ġenerali li rrid ngħid li huwa responsabbli li l-Parlament, jiġifieri dak mhux istituzzjoni li hija governattiva ma hija indipendenti mill-Gvern. Fir-rapport ippubblikat, kull ministeru ntalab jgħid x'azzjoni jitħa fil-konfront tar-rakkomandazzjonijiet mogħtija mill-Awditur Ġenerali. Bis-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar fisser kif dan huwa sinjal li juri governanza tajba u trasparenza. Jagħmel ir-rakkomandazzjonijiet tiegħu, kien hemm żmien meta r-rakkomandazzjonijiet tiegħu kienu jibqgħu fuq l-iskaffa jinġemgħu it-trab fuqhom. Illum il-ġurnata qed naħdmu fuqhom qed naraw li jiġu attwati. 80% din is-sena wettaqna mir-rakkomandazzjonijiet li jagħmel l-Awditur Ġenerali.